Kienu 542,447 il-ġranet ta' skola falluti matul is-sena akkademika 2014-2015. Dawn huma ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juru li kien hemm tnaqqis ta' 9.2% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Riżultat li fi kliem il-manager tas-servizzi fih dan id-Direttorat tal-Edukazzjoni Sandra Cortis huwa frott l-implementazzjoni tal-politika fuq l-assenteizmu. Ħidma konkreta li ħadu sem fiha stakeholders differenti fejn nibdew anki mill-iskejjel, kapijiet tal-iskejjel, anki l-college principals, imma b'mod partikolari mbagħad fejn jitlu s-servizzi. Is-servizzi fejn tal-professjonisti fejn huma ħajjejnu l-istudenti. Il-figuri wrew li l-maġġoranza tal-każijiet li fihom it-tfal ma marrux skola kienu awtorizzati, jiġifieri b'kunsens ta' tabib minħabba mart jew ċirkostanzi simili. Jekk student ma jiġix skola tiġib anki karta miegħu li jispjega għalfejn mill-ġenituri ġifieri tagħtiha l-kap tal-iskola u anke l-kap tal-iskola jevalwa jekk hix ġustifikata ir-raġuni li ta' jew le, ġifieri wkoll. Fejn jidħol medical l-istess ħaġa, ġifieri hemm numru ta' ġranet fejn wieħed jista' ikun ma jiflaħx. Dak mhux awtorizzat naqas b'29.4%. F'sitwazzjonijiet fejn ikun hemm problemi fil-familja issir ħidma holistika kemm ma' tfal kif ukoll ma' min jieħu ħsiebhom kif spjegat il-Principal Social Worker Marija Zara. U aħna niltaqgħu kemm mal-ġenitur jew mal-kustodji legali ta' tfal u anke ma' tfal. Ġifieri aħna nagħmlu wkoll sezzjonijiet ma' tfal. U flimkien nidentifikaw nagħmlu dak li jsejħlu assessment biex naraw x'inhuma r-raġunijiet għalfejn it-tfal qed ifallu. Ġala darba l-problema tkun identifikata jitħejja pjan ta' azzjoni filwaqt li anke ssir ħidma ma' servizzi li diġà huma disponibbli. Filwaqt li hemm każijiet fejn it-tfal ma jattendux minħabba l-karattru tagħhom, il-maġġoranza tal-problemi huma relatati mas-sitwazzjoni tal-familja. Jista' jkun għandek il-povertà fil-familja, jista' jkun għandek violenza fil-familja, jista' jkun hemm xi tip ta' abbuż li għaddej, jista' jkun hemm abbuż ta' sustanzi pereżempju li qed jaffettwa, jista' jkun hemm problemi ta' saħħa mentali fil-ġenitur. Allura ovvjament forsi l-ġenitur ma jkunx pożizzjoni li jista' hu jieħu ħsieb tat-tfal u s-sitwazzjoni tiġi bil-kontra. Ħidma li finalment fil-waqt li l-ewwel ikunu indirizzati l-problemi li jeżistu fil-familja partikolari, l-iskop jibqa' li t-tfal ikunu kemm jista' jkun fl-iskola. Aħna nixtiequ li naslu li kull student li jiġi reġistrat magħna fl-iskejjel jattendi l-iskola b'mod regolari. Għal-ġid anki tiegħu innifsu, ġifieri mhux xi ħaġa aħna naraw l-importanza tal-iskola, ġifieri l-edukazzjoni hija importanti ħafna.